smajtkom twieġbu għall-appell li għamlilkom wieħed waħda l-arċifrit tagħkom. U intom weġibtu hawn dik mhix risposta tas-soltu, dik hija risposta li intom tajtu quddiem Alla tal-impenn li tridu terfew permezz tal-Griżma. Issa jiena nawguralkom li l-hawn ma tkunx kelma vojta bħalma jgħidu l-kbar. Il-kbar jagħmlu ċertu għediet u jgħidu hawn jew hekk irrejt imma jkun klem vojt tantu hekk illi llum hawn min irejt inażża il-kunsens ta' żwieġ. Dak hu l-kunsens ta' żwieġ. Hawn jien mulej ġejt nagħti l-kelma tiegħi. Imma llum jidrilna li rridu nirraġunaw mod ieħor. Tirraġunawx bħal kbar. Tirraġunawx bħal kbar. Naf illi hawn jien tiswilkom. Imma ħad tirċievu l-Ispirtu Santu. Ħaġa li l-kbar ma nemmnuwiex li għandna l-Ispirtu Santu jenna. Imma biex jien inkun responsabbli tas-sagramenti li nagħtikom u kellna bżonn fi żwieġijiet inkunu iktar responsabbli ma nagħtux iż-żwieġ il kulħadd. Għax dritt ta' żwieġ kulħadd għandu, imma dritt ta' żwieġ sagrament mhux kulħadd għandu. Allura biex jiena nkun responsabbli fis-sagrament li ħantikom, arċipriet, arfa r-responsabiltajiet li qiegħed hawn floki u għejdli jekk dawn humiex fil-ġudizzju tiegħek u tal-kollaboraturi tiegħek ippreparati biex nagħtihom is-sagrament. Għażiż missier, aħna bħala komunità iltqajna ma' dawn, iffurmajnihom, smajt il-katekisti tagħhom, is-saċerdot Don Anton li akkumpanjahom hawn il-parroċċa u għamilna minn kollox fil-kuxjenza, għamilna minn kollox biex inħejjuhom sewwa ħalli jirċievu dan is-sagrament tal-Griżma. Għalhekk nistqar fil-kuxjenza tiegħi illi jistħoq ilhom jirċievu dan is-sagrament. Jiena noqgħod fuq il-kelma tiegħek u allura eżis adolescenti jiena notkom mhux ħanejt fost l-adultej fil-Knisja kif hemm miktub dak il-ktieb. Dak il-ktieb hekk jgħid. Notkom fost l-adulti, intom ma tkun għadkom intomx adulti walla ħares. Nixtieqkom tgawdu l-adolescenza tagħkom. Imma notkom fost dawk illi ħadkomplu mixjejn biex tilħqu il-maturità nisranija, komunità nisranija tal-parroċċja ta' San Ġorġ. Lilkom ġenituri. Infakkarkom fir-responsabilità li għandkom illi tgħinu lil dawn l-insara li jirċievu s-sagrament tal-Griżma biex ma jiqfewx f'nofs it-triq imma jkunu tassew il-ġieħ tagħna l-koll. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Għodu bil-qeda, għodu bil-qeda. Fis-salm responsorjali aħna edna fl-imkien il-mulej u għarraj tiegħi komplu intom. Imma din veru li il-mulej u għarraj tagħna u xejn ma jonqosna. Għaxina il-messaġġi li nirċievi minn dak li nisma' u minn dak li naqra huwa l-kontrarju.
li fejn irridu li l-Kristu ngħidulu inti r-raj tagħna. U fejn irridu ngħidulu isma' int m'intix biżżejjed, anzi, int żbaljat kbira ta' li bintalla jien dudu tal-art ngħidlu int ma tafx inti tgħid. Fil-Vanġelu Ġesu qalilna jiena il-bieb ħankellem ftit it-tfal. Il-ma jew il-pa ġili batukom anċaħat u ma tkunux tafu l-bieb li minnu. Jien ġili jiġri, jan kellum ġili mur anċaħat u ngħid imma naf l-triq. Imma ma nafx li ma bieb u ġili ħabbat ħażejn jien, ġili ħabbat ħażejn. U hekk ukoll fil-ħajja għandna bżonn inkunu nafu li minnu il-bieb għax għandna ħafna bibien u bibien żbieħ ta' bibien xi drabi anke bl-induratura. Imma kif tħabbat fuqhom titqgħod attent għax mhumiex il-bibien tal-ħajja imma huma il-bibien tal-qerda. Il-bibien tal-qerda. Għax il-bieb tal-ħajja wieħed hu. Dak illi aħna għedna mulej, inti r-raj tagħna, xejn ma jonqosna. U l-bieb ta' Kristu jiftaħ viżjoni wiesa ħafna illi tħaddan il-ħajja tagħna kollha kemm hi. Anke il-ħajja tal-familja. Anke l-ħajja tal-familja. U l-ħajja ta' żwieġ. U allura hekk aħna rridu nsibu l-bieb li rridu nħabtu minn hawn ftit momenti oħra, ifmuni intom l-adulti, tiżbaljawx il-bieb. Tiżbaljawx il-bieb. Il-bieb huwa wieħed dak li jgħidilna Kristu. U toqgħodux għal dak li qed jgħid il-brigant, il-ħalliel, Kristu qalilna. Hemm ir-raj it-tajjeb li jira in-naċ tiegħu. Ara din it-tixbieħa ma nifhmuhiex. Kienet qed tgħidli katekista dal-ġranet. Mara miż-żewġa katekista mhux soru. U kienet qed tgħallem lit-tfal iż-żgħar tagħna. U stajt nara f'għajnejja din il-mara. X'ferħ ġarbet meta l-tfal, it-tfal iċkejknejn ta' mhux dawn, għenithom ħalli fl-istorja tar-raj it-tajjeb kien hemm tifel Alla miss. Alla dik in-naġa jien xi darba tfal ikollhom intuition li aħna l-kbar m'għandniex. U allura għalhekk ma nifhmux il-mulej huwa r-raj tiegħi. Jekk jien minniex inħossni bħala waħda mill-merħla tiegħu, kif trid narfu bħala r-raj? Imma Kristu fil-Vanġelu mhux biss jgħidilna li huwa r-raj, jgħidilna qogħdu attenti għax hemm il-briganti. Hemm il-briganti. Il-briganti illi jisirqu, joqtlu, klem tal-Vanġelu dan, u jħarbtu il-merħla u fostna għaw il-briganti.
U dil biex aħna nkunu politically correct. Sawa, u ma ngħidux l-affarijiet bisimhom, jien naħseb illi għati dispjaċina. Fostna għaw il-briganti li jinqdew b'kull mezz ħalli joqtlu il-merħla. U bħalissa qegħdin wara iż-żwieġ. Bħalissa ma mbagħad ikun hemm affarijiet oħra. Eżistijaj. Għalhekk fil-bidu għedtilkom jien, intom tafu fejn qegħdin miegħi. Għandi mit difett imma l-mienu tafu fejn intom qegħdin miegħi. Il-qalb tar-rajtakom tafu fejn. U għalhekk fil-bidu jien issa kważi ejjejt nilab ta' knisja għax illi jkollna kongregazzjoni sabiħa illi nippreżentaw lil dawn uliedna ġustament għal griżma imma mbagħad fil-ħajja prattika Kristu mhux ir-rajtana, allura mbagħad dak jiena lilej iħawwadni. U nibda ngħid xi skop hemm li nkun isqof ta' din il-Knisja. Għaw il-briganti. U l-briganti għaqlejn għaliex huwa il-lupu liebes il-ġild ta' ħaruf. Wissa il-lupu qed jgħid li jew kattoliku dil-biċċa, il-lupu qed jgħid li jew kattoliku falsità, Jina lest li nidjaloga ma' kulħadd. Kulħadd għandu dritt ta' kull fema, imma tikdibx, tqarraqx, tilbix libsa li mixtijek. Int ma tistax ma tkunx leali lejn Kristu fit-twemmin tiegħek, imbattejt li inti Kristjan, imbattejt li inti Kattoliku, din il-farsa tal-Knisja f'pajjiżna. Reżistijaj. Jekk aħna diħan ngħidha l-kbar, għax dawn għadhom żgħar biex jibuni. Jekk aħna maħniex f'komunjoni mat-tagħlim ta' Kristu, maħniex f'komunjoni mal-Knisja u lanqas nistgħu nersqu għal komunjoni. Nerġa' ngħidilkom, jekk aħna maħniex f'komunjoni mat-tagħlim tal-Vanġelu, mat-tagħlim tal-Knisja li jgħidulu il-Maġisteru, it-tagħlim ta' Pietru, aħna ma nistgħux lanqas li mbagħad nippretendu li nkunu f'komunjoni mal-Ewkaristija. Ħalli ma fimnejx jifimnej. Smajtuh il-San Pietru, klemibes kellu, intom sallabtu lil Kristu. Intom bidnu btakum sallabtu lil Kristu. Bla żliet ħżiena għamiltu, sallabtu l-Kristu. U dak il-kliem jotta lina l-lum. Pero aħna qegħdin għandna iktar responsabilità. Għax meta dawk salbu l-Kristu ma kellhomx l-Ispirtu Santu. U Pietru b'dik il-kelma missilhom qalbhom għax almenu dakinhar kellhom qalb u llum m'għandniex qalb u kkonvertew. U tagħmdu u rċivew l-Ispirtu Santu li ħad irċivu intom eżistijaj. U li rċivejna aħna l-adulti. Jalla, l-Ispirtu ta' Alla jaħdem fina, idawwalna, jatina l-qawwa biex aħna ngħaddu mill-bieb it-tajjeb biex aħna inkunu denji tal-isem illi inġorru bħala Kristjani Kattoliċi. Amen.